Negozjant ta' 67 sena kien vittma ta' bomba li tpoġġiet mal-vettura tiegħu. In-negozjant huwa John Camilleri, Mosti, iżda uffiċjalment resident in-Naxxar. Huwa magħruf l-iktar għan-negozju tal-kmamar tal-banju primarjament il-kumpanija Soap and Sponge Limited. Għalkemm imkejjen qrib l-investigazzjoni spjegaw li dan mhuwiex l-uniku negozju li kien involut fih il-vittma. Kien għal-ħabta tas-7 ta' 2 filgħodu l-isplużjoni ħasdet lir-residenti li jgħixu fit-toroq ta' wara ċ-ċinema ta' Buġibba. Kien għal xi 7 u smajna ħoss qawwi, dak il-verità ħsibt xi gass splodi, imma xejn ħriġ barra, mdunajt li hija karozza splodiet. Wara ftit sekondi smajna ħafna għajat u ħafna nies warżqu. Kien propju f'salib it-toroq bejn triq il-Ġifen u triq Paderborn li l-bomba li tpoġġiet jew mal-Pajero splodiet. Bl-effett ikun tant qawwi li s-saqaf tal-vettura spiċċa fuq bejt u x-xufier tilef ħajtu mill-ewwel. Vetturi li kienu pparkjati fil-qrib ukoll ġarbu ħsarat. Immedjatament issejħet l-ambulanza u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili filwaqt li mal-mument li bdew l-investigazzjonijiet l-erba' toroq li jagħtu għalfejn seħħet l-isplużjoni ingħalqu minn distanza. Biex mal-ħin fuq il-post bdew jidhru l-investigaturi, kemm Pulizija tad-Distrett u mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali. Filwaqt li l-Maġistrat Natasha Galja Xiberras bdiet tmexxi inkjesta maġisterjali. Inkjesta li tkellem diversi xhieda, fosthom persuni li setgħu raw l-isplużjoni e kif il-post fejn seħħet hija mdawra b'appartamenti fejn jgħixu bosta persuni. Persuni li tkellmu ma' One News fissru kif il-ħoss kien wieħed qawwi ħafna. Issa waqgħet xi ħaġa enormi għal wieħed mix-xhieda li ftit kellu kliem xi lissen meta fuq il-post raj jinġabru qraba tal-vittma li bdew jitolbu lill-forzi tal-ordni biex jitħallew jarawh. Xi ħaġa li l-investigaturi fehmu b'paċenzja kbira li ma setgħetx issir f'dak il-mument. Din mhux l-ewwel bomba li saret din is-sena. Fis-26 ta' Settembru ukoll fl-ewwel jum tal-ġimgħa bomba tpoġġiet ma' van ta' negozjant ieħor u splodiet fil-Marsa. Dakinhar il-konsegwenzi kienu inqas serji għalkemm in-negozjant ta' 35 sena weġġa gravi tant li tilef saqajh. Il-każ tal-Marsa qed ikun meqjus mill-investigaturi bħala wieħed simili ħafna għal ieħor li seħħ f'Marsa Xlokk, każ li sentejn ilu ħalla lil Derinde Gabriele mejjed. Fuq kollox dan huwa t-tieni każ din is-sena fejn bomba kienet l-arma li neħħiet ħajja. Fis-16 ta' Jannar Martin Kakija ta' 56 sena minn Witilajn tilef ħajtu wara li splodit bomba fl-alfa li kien qed isuq. Dan kien każ li seħħ 8 ijiem wara li f'Għawdex kienet saret bomba oħra, ukoll ma' proprjetà ta' negozjant.